F'tempju tos-sajfi, il-festa tal-Għid il-Kbir kienet iċċelebrata bil-mod tradizzjonali tagħha madwar Malta Għawdex. Kruta dan l-istazzjon niżel fħal-qormi fil-parroċċa dedikata lil San Giorgio fejn segwa l-purċissjoni tradizzjonali li għalija attendew mijiet ta' persuni. Ma naqasx li fiċ-ċentru ta' dawn iċ-ċelebrazzjonijiet kien hemm l-istatwa ta' Kristu Xorxt li tgawdi minn storja rikka, bene kif l-istatwa oriġinali kienet ikkonsisti biss minn figura tal-kartapesta ta' Kristu Xorxt, madankollu il-vara li għadha titgawda sal-lum il-ġurnata fiha wkoll xbiegħa ta' żewġ qassisa mwerwrin, xogħol ta' Vincenzo Cremona li jmur lura għall-1891. Mal-meda ta' żmien il-vara sarula diversi interventi ta' restawr biex bekk baqgħet paxxilajn mhux biss matul il-purċissjoni iżda anki ġewwa l-Knisja ta' San Giorgio. Minkejja dan is-sabiħ ta' ċelebrazzjonijiet tal-Għid il-Kbir f'pajjiżna jdur mal-ġirja tradizzjonali li tattigra reha eluf ta' persuni Maltin u turisti lejn pajjiżna. Fħal-qormi dan ma naqasx hekk kif il-vara ta' Kristu Xorxt ġiriet it-triq ta' quddiem il-Knisja b'din il-ġirja tkun akkumpanjata minn ċabċib ta' dawk preżenti. Din il-ġirja imbagħad tkun segwita bil-vara iddur tħares lejn il-folla miġmuha. F'dak il-ħin dan l-istazzjon silet ftit mir-reazzjonijiet tar-refija li bla dubju ikunu fis-seba' sema hekk kif il-purċissjoni tkun saret b'suċċess. Dejna sid-darba jiena flimkien bat-tifel tiegħi, l-ukkawki, l-ewwel darba wkoll, flimkien maxon, l-ewwel darba wkoll, l-esperjenza ma' żagħżugħa. Allura kellek prodott illi fl-irfieħ aħna qriem għalina nħaltu u dejjem irrawmu għall-qudiem. Bagħad imma ta' Awgostu sabiha hawn. U l-ġirja taqta' qalbek imma sabiha hawn. Din hija l-ħames darba għax tqis il-COVID u x-xita. Dittini darba tiegħi fl-irxoxt. Esperjenza sabiha ħafna. L-aqwa li għadda kollox biċ-ċirġi. Ma naqasx ukoll li nieħdu kumment mingħand l-Arċipriet tal-Parroċċa il-Kanonku Mario Manġon li jawgura biex is-sinifikat ta' dak li l-Knisja tiċċelebra flajt ngħixuh is-sena kollha. Naħseb festa li tixbor kollox fil-ħajja tan-nisrani u tal-Knisja u naħseb il-folla li hawn illum tixhed ukoll dak li ngħixu mhux biss fil-qalb imma anke bl-emozzjonijiet tagħna. Ġifieri dak li esperjenza u n-nies illum hija xi ħaġa inkredibbli. Alla dak li hemm f'qalbna llum. Inżommuħna jxuħ. Imbagħad il-vara waslet biex tiddaħħal lura fil-Knisja fejn ukoll intlaqet b'ċabċib minn dawk preżenti sakemm tpoġġiet fuq pedestal fil-ġenb tal-Knisja. Hemmhekk l-Arċipriet Manġon għadda l-barka tiegħu forma ta' messaġġ qasir li ntemm bil-kliem Viva Kristu Xorxt!